Eccellenza, President tar-Repubblika, Eccellenza Monsignor Alfred Xwireb, Eccellenza Monsignor Hon Tajfaj, Nunzju Apostoliku għal Malta, ħuti fis-saċerdoti, ħuti nsara. Qegħdin hawn flimkien dalgħodu biex niċċelebraw festa kbira, festa lil San George, il-qaddis patron ta' din il-parroċċa. U jiena nixtieq li nirrispondu għal mistoqsija preċiża dalgħodu kollha kemm aħna. Xi tfisser tkun Ġorġan ta' veru? Xi tfisser tkun Ġorġan ta' veru? Ġorġan ta' veru jfisser tkun żagħżugħ. San George kien żagħżugħ, mimli ħajja. Allura mimli pożittività, mimli ottimiżmu, mimli tama. Żagħżugħ, ħajja li ġejja quddiemek. Mhux imdejjaq diġà bħajtek. Diġà ħajtek tħossha tqila, peżanti. Tkun Ġorġan ifisser illi jkollok ħafna kuraġġ, ħafna qawwa. Kien bniedem qalbini San George. Kultant tonqosna l-kuraġġ, tonqosna l-qawwa. Mod speċjali aħna nħabtu wiċċna mad-diffikultajiet tal-ħajja. Tkun Ġorġan ifisser tkun kapaċi tagħti lilek innifsek. Tkun kapaċi tagħti mill-ġid tiegħek. Tirrakkonta l-istorja ta' San George li tal-ġid kollu tiegħu lill-foqra. Mhux faċli jew tkun Ġorġan, mhux faċli, Tkun Ġorġan ifisser saħansitra tagħti ħajtek. Iktar diffiċli. Imma dan ifisser tkun Ġorġan. Din il-festa li qed nagħmlu dalgħodu, din il-festa li qegħdin nagħmlu li dan il-qaddis kbir, hija sejħa challenge qawwija għal kull wieħed u kull waħda minnha, ma mhux biss. Hija wkoll motivazzjoni, imbuttatura. Għaliex? Għax f'dan kollu fli tkun Ġorġjan hemm xi ħaġa sabiħa. F'dan kollu fli tkun Ġorġjan hemm xi ħaġa li timlik bil-ferħ, timlik bil-għena. Jiena naħseb li ma nkunx qiegħed neżaġera jekk ngħid li San George kien Ewkaristija. Xi tfisser Ewkaristija? Ewkaristija tfisser offerta. Tfisser tgħix ħajtek biex ħaddieħor igawdi minn fuqek, biex ħaddieħor jgħix bejk. Tkun l-ikel għal ħajja, għal kuraġġ, għat-tama ta' ħaddieħor. Interessanti ħafna fl-istorja li jikteb Jacopo ta' Varagine, il-leġenda awrea, meta jirrakkonta il-ġrajja ta' dragon, il-ġrajja ta' San George li jaqret id-dragon. Interessanti għax Jacopo joqgħod attent, dan il-patri Dominikan li kien isqof ta' Ġenova, joqgħod attent biex u jirrakkonta il-battalja l-ġlieda bejn Giorgi u d-dragon, jgħid li Giorgi ma qatlux id-dragon. Ma qatlux id-dragon. It-tfajla Selena rabtet id-dragon biċ-ċintorin tagħha u ħaditu lejn il-belt. U meta nqeret id-dragon, meta qerdu dragon, ta' fuq l-istorja, meta ir-re sultan u n-nies kollha tal-belt wedu lil Giorgi li se jkunu nsara, li se jkunu Kristjani. U din għandha tifsira kbira, tifsira profonda. Wedu l-insara tal-belt li jkunu Ġorġani, li jsiru ma wkoll Giorgi, li jsiru bħalu. Allura xi fisser tkun Giorgi, xi fisser tkun Ġorġan? Xi fisser tkun Ġorġan li tikkumbatti draguni tal-ħajja tagħna llum? Li min huma draguni li qegħdin jedduna llum? Interessanti għax fil-Mużew tal-Università ta' Cracovia jissejjaħ il-Mużew Jagiellonian. F'dan il-mużew hemm kwadru rari ta' San George. Jiena ma rajthom kien iktar, forsi intom li intom attenti forsi iktar minni, forsi rajtuh x'imkien ieħor. Imma dan il-kwadru antik ħafna jippreżenta lil San George li qiegħed joqtol id-dragon kbir. Imma fil-kantuniera tal-kwadru hemm dragon u draguni oħra żgħar li qegħdin jitwieldu. Interessanti. Għaliex għax dan id-dragon
Fl-aħħar mill-aħħar diffiċli ħafna biex neqirduh. U dan id-dragon li aħna nġibu fl-istatwi u fl-istampi illi San George qatel eret, dan id-dragon għadu magħna. Għadu magħna fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U dan id-dragon interessanti għax għandu karatteristiċi illi huma tassew tal-biża. Li min huma dawn il-karatteristiċi tal-dragon? Interessanti li dan id-dragon kien fil-kantuniera, fil-ġemp tal-belt. Ma kienx ġo nofs il-belt, fadira imdartra il-barra mill-belt. Kważi il-preżenza tiegħu għalkemm hija teddida, imma ma tikx fastidju. Ma tiftakarx fih il-ħin kollu. Qiegħed fil-ġemp dan id-dragon. Bħalma huma draguni fl-esperjenza tal-ħajja tagħna. Ma jbeżżowniex, qiegħed fil-ġemp id-dragon. Imma dan id-dragon kellu karatteristiċi oħra tal-biża' li ma kienu. Illi dan id-dragon ma jixbaqat, ma xebbaw b'xejn. Interessanti li dan id-dragon kien qiegħed hemm bil-kundizzjoni illi kuljum, kull tant u tant, tiġi preżentata lilu offerta, tiġi preżentata lilu vittma. L-ewwel in-naċ, il-bejjem, imma mbagħad ukoll in-nies, il-bnedmin, saħansitra wasal biex mess ukoll it-tifla tas-sultan. Għalfejn il-poplu tal-belt ftiem, forsi mingħajr ma ftiem, forsi mingħajr ma nduna. Għalfejn wasal għal-ftehim biex ngħidu hekk inkonxju li jittma li jgħalef lil dan id-dragon. Għax kien qiegħed jibża l-poplu tal-belt li jekk ma jgħalfux lil dan id-dragon iqgħu mhux jagħmel. Jaqret il-belt kollha kemm hi, ma fil-fatt araw il-finezza ta' dan id-dragon. Araw il-finezza tad-draguni li jduru ma' saqajn issa naraw ftit li min huma. X'kapaċità kellu dan id-dragon illi qiegħed iwerwer lin-nies li jekk ma jagħtuhx l-ikel tiegħu ta' kuljum jaqret il-belt, imma fil-fatt kien qiegħed jagħmel. Bil-mod il-mod jaqret lil din il-belt. L-ewwel l-annimali, imbagħad in-nies. Saħansitra wasal għall-istess tifla, l-istess bint, is-sultan, l-eredi ta' tron. U dawn baqgħu jalfuh lid-dragon. Sakemm ma tfaċċax xi ħadd il-qal le ma nistgħux tibqgħu sejrin hekk. Ipprova jkisser is-sistema, kienet saret sistema ta' belt, sistema ta' poplu. Bħal ħafna sistemi li aħna ma nindunawx bihom, ir-rieda li jiġu f'nofsna, li jikluna mingħajr ma nindunaw bħal draguni. U aħna li timgħuhom bil-biża li se jibelgħun, imma fil-fatt mingħajr ma nindunaw inkunu diġà qegħdin nagħtuhom iċ-ċans jibelgħuna. Li min huma dawn id-draguni? Li min hu id-dragon li qiegħed jibla bil-mod il-mod il-familja llum? Li min hu id-dragon li bil-mod il-mod qiegħed jibla ħafna miż-żgħażagħ, mhux kulħadd. Mhux kull familja, mhux kull żagħżugħ. Imma li min huma draguni li qegħdin jibilgħu bil-mod il-mod ħafna miż-żgħażagħ tagħna llum. U kif se jkun Ġorġi? Liema Ġorġi se jiġi biex iwaqqaf din is-sistema? Liema Ġorġi se jiġi biex jgħid le, id-dragun hemm bżonn nibdew nattakkawh u ma nalfuhx. U kif se nattakkaw id-dragon? Bliema stejli, bliema mod. Li min hu id-dragon li qiegħed bil-mod il-mod jibla iż-żgħar tagħna, t-tfal tagħna. Il-familji tagħna jiena naħseb li ħafna minnha ngħixuha. Naħseb li hija sitwazzjoni li mod partikolari l-familji żgħar tagħna qegħdin jgħixu. Forsi ħafna minnhom mhumiex hawn dalgħodu, forsi hawn aħna ġenituri tagħhom, nannit tagħhom. Il-problema ta' ħafna mill-familji żgħar illum illi mingħajr ma nindunaw spiċċajna bħal dragon jismu l-status, jismu l-klassi fis-soċjetà, jismu li jien irid ninserixxi nkun bħal l-oħrajn jew aħjar mill-oħrajn, iktar mill-oħrajn, iktar f'saħħti mill-oħrajn ekonomikament, isbaħ mill-oħrajn apparentement fil-persuna tiegħi, fil-fiżiku tiegħi. Iktar importanti mill-oħrajn soċjalment. U dan id-dragon, meta se xebbew dan id-dragon? Meta se xebbew? Meta tibni l-villa bil-powl? Meta se xebbew dan id-dragon? Meta jkollok l-aħħar mudell tal-karozza? Meta se xebbew dan id-dragon? Qatt, sa xejn jixorbok, sa xejn ikissrek, sa xejn jeqirdek.
Interessanti li dawn id-draguni li aħna insibu fl-istorja ta' San George u li kultant inħarsu lejhom kważi kważi blikraħ għax naħsbu li huma leġġenda, naħsbu li huma ħrafa, imma huma l-verità li ngħixu fiha l-kol kemm aħna. U dan hu l-gwaj meta aħna naħsbu li d-draguni ma jeżistux. Meta aħna naħsbu li l-ħloq miftuħin u l-stonku kbir li jibla kull ma jiġi qudiemu m'għadux jeżisti fid-dinja, m'għadux jeżisti fis-soċjetà tagħna. Kemm hawn koppji, kemm hawn familji li jsiru skjavi ta' dan l-imbirek dragon. Araw, ftit ilu ħarġu r-riżultati tal-eżamijiet. Jiena niggarantilkom li ħafna ġenituri nkwetaw u għamlu sew inkwetaw, pero kieku nkwetaw minħabba t-tfal, minħabba l-futur ta' tfal, minħabba l-imħabba lejn it-tfal, kienet tkun ħaġa. Pero ħafna mill-ġenituri ninkwetaw, not li l-nifsi ma'kom, ninkwetaw għaliex, għax it-tifel tiegħi mhux bħat-tifla ta' dejk, u għax it-tifla ta' dak mhux bħat-tifla tal-ieħor. Id-dragon tal-status, id-dragon tal-kompetizzjoni, tant li ġalni nħares blikraħ lejn it-tifel tiegħi jew lejn it-tifla tiegħi, u jekk tħares blikraħ jent lejn it-tifel jew it-tifla tiegħek, min se jħares mod sabiħ lejh u lejja? Min? Ejdli min? Lil min tistenna li jħobbu lit-tifel tiegħek u lit-tifla tiegħek jekk int ma tħobbux u ma tħobbhomx b'mod inkundizzjonat mingħajr l-ebda kundizzjoni. Id-dragon taż-żgħażagħ. Mhux iż-żgħażagħ kollha bħalma mhux il-familji kollha. X'ismu dan id-dragon li qed jibla liż-żgħażagħ? Id-dragon li qed jibla liż-żgħażagħ hu id-dragon tan-nuqqas ta' sens, jew aħjar bil-maqlub id-dragon tal-eċċitament, id-dragon tal-emozzjonijiet. Hemm bżonn inħossu xi ħaġa u xi ħaġa kbira u llum inħossu iktar mill-bieraħ u għada nħossu iktar mill-lum u pitada jerġa' iktar mill-lum il-bieraħ. Għax inkella bla sens, ngħixu bla sens, ħajjitna ma fiex sens. Ejduli intom dan ux dragon. Ux dragon li jibla kull ma jiġi quddiemu. Ejduli intom li ma żagħżugħ se jxebbu b'dan il-mod lil dan id-dragon. Ma jiġbaqat iż-żagħżugħ. Ma jiġbaqat ma jxebbu xejn liż-żagħżugħ. Ejduli intom f'liema pajjiż iż-żagħżugħ se jissetilja jekk ikollu dan l-ispirtu li jdur għalfejn. Mhux għax ma jafx fejn se joqgħax hu mitluf. Mhux għax ma jsib imkien fejn jista' jissetilja, imma hu mitluf, nerġa' ngħid, mhux iż-żgħażagħ kollha. It-tfal tagħna. M'hemmx għalfejn insemmi fuq iż-żgħażagħ imbagħad kif nippruvaw u x'hekk insoddu t-toqob ta' dan il-vojt li ngħixu. Ħafna drabi iż-żgħażagħ tagħna stess isiru dragun tagħhom infushom. Jeqirdu lilhom infushom, jibilgħu lilhom infushom, jixorbu lilhom infushom. Permezz ta' ħafna affarijiet, illum hawn ħafna mezzi, biċċa minnhom legali wkoll. It-tfal tagħna, bliema mod it-tfal tagħna qegħdin jiġu mibluwa minn dan id-dragon. Forsi hemm żewġ draguni li it-tfal tagħna qegħdin jibilgħuhom bil-mod il-mod. L-ewwel wieħed id-dragon ta' kollox issa mingħajr ma nistenna u kif irridu jien. Kollox issa mingħajr ma nistenna u kif nixtiequ jien, kif irridu jien. U aħna naqgħu għal din il-logħba bħalma waqa' r-re miskejn ir-re sultan, bħalma waqgħet in-nies tal-belt ta' Selem li kienet tagħti talef lil dan id-dragon. U dan id-dragon ma jixbaqat dejjem irejt. Dan il-mudell tal-mobile mhux biżejjed għalija, dan il-papoċċ issa ta' żmienu, din il-mejs mhix tad-ditta, dan il-flok, dan is-seċ li qed immur bih l-iskola nist immur bih. Ejduli intom liema dragon, liema alf se jxebba lil dan id-dragon. Imma hemm dragon ieħor li t-tfal tagħna qed jiblaħħom bil-mod il-mod, id-dragon tal-firda tal-ġenituri. Dawn it-tfal tagħna diġà minn meta għadhom żgħar, jispiċċaw mingħajr xewqat. U jekk inti tispiċċa mingħajr xewqa ma tafx se tqum filgħodu. Jekk m'għandek xewqat ma tafx għax se tqum tagħmel filgħodu. Jekk m'għandek xewqa ġewwa fejk. Kif qegħdin neqirduhomlhom lix-xewqat tat-tfal tagħna? Kif? Billi kull xewqa li jkollhom nifgawilhom mill-ewwel, nagħtuhom dak kollu li jitolbu. Ħaġa tal-għaġeb. Aħna minn għalina li b'dan il-mod qegħdin nissodisfaw nagħmluhom iktar kuntenti, imma b'dan il-mod it-tfal tagħna qegħdin jintilfu. Għaliex jintilfu? Mhux b'mod ta' oratorija qed tgħidha jintilfu. Jintilfu għax ma jkunux jafu iktar x'iridu.
Ma jkunux jafu iktar, ma jiddistingwux bejn dak li hu bżonn u dak li hu kapriċċ. Mhumiex kapaċi jaffaċċjaw lanqas il-minimu tad-diffikultajiet u tad-tbatija. Ħafna drabi dan jiġri iktar u iktar bejn żewġ ġenituri mifrudejn. Noqogħdu attenti meta hemm il-firda bejn il-koppja, noqogħdu attenti. Għax ħafna drabi mingħajr ma nindunaw nkunu qegħdin nagħlfuh lil dan id-dragon. Għax jien irid nagħtih lit-tifel tiegħi iktar milli tih missieru. Ħalli t-tifel tiegħi jibqa' miġbud lejja iktar milli minn missieru. Mingħajr ma nindunaw, ninqabdu f'dawn ix-xbieki tad-dragon. Imma taħt net, taħt dawn it-tlet draguni jew it-tipi ta' draguni li semmejna, li minnu l-ar dragon ta' żminijietna. Illi San George għandna bżonnu lil Ġorġi tagħna li jiġi u aħna miegħu, mhux waħdu aħna miegħu. Għalhekk Ġorġjani aħna miegħu biex nikkumbattu lil dawn id-draguni. Aħna b'mod speċjali li nissejħu jew nippretendu li aħna Kristjani. Ġorġi kien Ġorġi għax kien Kristjan. Aħna qegħdin hawn mhux biss għax Ġorġjani imma wkoll għax Kristjani. Id-dragun il-kbejr huwa li nqbadna ġewwa fih huwa dragun tal-egoiżmu. Kważi ħadd minna ma jgħid isma' jien kuntent kif jien. Jien kuntent kif jien kuntent bi nnifsi, jien kuntent bid-doni li Alla tani, jien kuntent bit-tfal li għandi, jien kuntent bid-dar li għandi. Hija il-magna, l-motor li tafetna fih, li tafana fih il-modell ekonomiku, il-materjaliżmu. Il-materjaliżmu x'ifisser? Ifisser li inti tixtri xi ħaġa biex dik ix-xaġa li inti xtrajt biex minn għalik taqdi bżonn, minna nfisha dik ix-xaġa toħloqlok 6 u 7 bżonnijiet oħra. Dan jiġri l-ħin kollu. Jekk tixtri laptop trid il-Wi-Fi, jekk trid il-Wi-Fi tridu mad-dar kollha. Interessanti, il-magna tal-ekonomija kif barmitna, u mhux biss barmitni ma ġalitna naħsbu magħha bħala tant li qisu qegħdin kollha kemm aħna f'ġirja li ma nafux fejn naslu, ma nafux fejn se naslu, kollha kemm aħna b'nifisna maqtuħ, kollha kemm aħna imma ma nafux fejn jew jekk xi darba u se nsibu il-mistrieħ u l-paċi tal-qalb tagħna. U għaw jiġi Ġorġi. Fuq iż-żiemel abjad jgħidilna Jakob ta' Varaġine. Bis-salib. U lis-sultan ta' Selem jgħidlu iwa neqirdu mela le, neqirdu dragon, imma biex neqirdu dragon tridu ssiru Kristjani. Mhux rikat. Ġesu Kristu qatt ma rikat tal-ħadd. Imma proposta. Jekk iridu nkunu tassew Ġorġi x'għamel San George. Minn flok li jinqabad f'din ix-xibka, f'dan il-mekkaniżmu, f'din id-dinamika tad-dragon, illi kull il-ħin kollu jiġbed għalih, ifittex għalih, ir-rejt jien, il-familja tiegħi, it-tfal tiegħi, jien, aħna, jien, il-ħin kollu le. X'għamel San George? Qabad u marruha frontaħ id-dragon. U jekk kien hemm bżonn, kien jispiċċa ekel ta' dragon. Irrisponduni għal din il-mistoqsija. San George spiċċa ekel ta' dragon jew le? X'taħsbu? Tert u id-dragon lil San George, kieku ma ħarix jiċċelebraw il-matirju tiegħu. Tert u lil San George id-dragon. U għaw jerġa' u xekk iktar jibes għalina l-Kristjani. Imma dan hu ċ-challenge. San George ta' mhux biss ġidu, San George ta' mhux biss il-qawwa tiegħu, mhux biss id-daqqiet tal-anza, imma talilu nnifsu fil-martirju. San George sar Ewkaristija. Sar ħobs mitħon. Biex meta belgħu id-dragon beda bil-mod il-mod imajna. Meta d-dragon jibla l-imħabba, jibla l-ġenerożità tal-Kristjani, meta aħna tassew nagħmlu għażliet differenti mill-bqija tal-oħrajn, bla għażliet tal-ħajja tagħna mhux bil-paroli kif qed nagħmel jien dalgħodu. Bla għażliet ta' ħajjitna. Meta ngħid iwa din il-karozza biżżejjed għalija, m'għandux għalfejn ikolli ma nafx li ma' mudell, meta ngħid iwa ma jimpurtax jekk it-tifel tiegħi jmur b'appoġġ. Naf li huma sfidi dawn li qed ngħid imma din ir-realtà, tafux din ir-realtà. Hekk ikunu tassew Ġorġani. Jekk jien għalija jekk għandi fejn noqgħod
fejn niekol, fejn norqod, m'għandix bżonn li jkolli dar bil-pool u xek biex meta nara fuq Google Maps noqgħod nitaxxaq bil-pool li għandi fid-dar. U ngħid tara kemm m'hawnx pool saw li kemm m'hawnx areas bluni hawn ma din bluna għax hawn il-pool. Meta jien nikkuntenta b'dak li jien u nipprova nkun ġeneroż u nagħti biċċa minni lil ħaddieħor, nagħti li nnifsi lill-oħrajn mill-ħin tiegħi, mill-flus tiegħi, mill-enerġija tiegħi, mill-pariri tiegħi. Hemmhekk id-dragon jibda jiddajjef. Hemmhekk ma jibqax ir-raġuna dragon. Meta jien insir Ewkaristija. Din l-Ewkaristija, Ġorġi huwa Ġorġi għax huwa bniedem tal-Ewkaristija. Ġorġi sar Ewkaristija. Ġorġi sar ħobs mitħun. Aħna minn hawn ftit ieħor se nirċievu lil Ġesu. Ġesu li jagħti lilu nnifsu kontinwament. Bħalma Ġorġi ta' lilu nnifsu għall-martirju. Ġesu Kristu li jagħti lilu nnifsu kontinwament lilna aħna dajfejn nisbaljaw biex jagħtina l-qawwa u l-enerġija ħalli aħna wkoll insiru Ewkaristija. Għamiltu l-kappella tal-Ewkaristija, kemm xi ħaġa sabiħa. Kemm sabiħa l-kappella. Imma tibqa' biċ-ċarti xi ħaġa ta' mużew. Xi ħaġa ta' mużew. Jekk l-Ewkaristija ma tiġix stampata fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Sabiħa u importanti dik, imma kemm iktar importanti l-Ewkaristija timxi. L-Ewkaristija li tħobb li huwa jint, kemm importanti dik l-om li ma toqgħodx tara l-karriera. Il-karriera mhux importanti, mela le, imma il-karriera iktar importanti mill-familja. Iktar importanti mill-familja. Il-karriera iktar importanti mit-tfal. Il-karriera iktar importanti mill-persuni. L-istatus u iktar importanti min-nies. Kemm kieku jkun hawn iktar żgħażagħ li diġà ma dawk li jagħmlu volontarjat, iż-żgħażagħ li huma mimlija b'enerġija u jħobbu jagħtu lilhom infushom, jagħtu minn tagħhom, ġeneruż immens iż-żgħażagħ. Kemm ikun hawn inqas żgħażagħ depressi u żgħażagħ minn dudejn, illum iż-żgħażagħ isejħulhom il-horizontal generation. Għaliex? Għax jorqdu s'intendi minn dudejn, meta jorqdu. Jieklu minn dudejn, jaraw it-television minn dudejn, jistudjaw minn dudejn, jilabu bil-mobile minn dudejn, jitkellmu ma' xulxin minn dudejn. Horizontal generation. St. George, horizontal generation. Qegħdin niċċelebraw l-40 sena ta' żewġ saċerdoti. Monsiur Alfred Xwireb, Monsiur Joe Zammit. Mimlin bid-difetti aħna kollha kemm aħna. Ħafna, mhux wieħed u tnejn, ħafna difetti. Però almenu fl-intenzjoni għandna dejn, aħna li nkunu ġenerużi, li nkunu nippruvaw nkunu ħobs, u forsi għalhekk l-iskandli tagħna jidhru ikbar. Għalhekk meta naf ġuwa aħna u x'hekk, kulħadd jagħmel storbju għax tistennew minna aħjar u bir-raġun. Għalkemm aħna bnedmin bħal kulħadd, bħal ħaddieħor. Imma almenu aħna nies almenu l-intenzjoni. U l-intenzjoni tfakkarna li jisma' u dan ngħidu lilna l-kol saċerdoti hawnhekk. Aħna l-iskop tagħna u wieħed biss li nkunu Ġorġani, li nkunu Ewkaristija, li nagħtu lilna nfusna, m'hemmx skop ieħor, Jekk ma dan jitħaltu skopijiet oħra u sfortunatament jistgħu jsiru l-ewwel u t-tieni fil-post minn flok dan aħna falluti. Balana dragun għax aħna wkoll għandna draguni tagħna. Id-dragun tal-apparenza, id-dragun tal-karjerjiżmu, anke dawk id-draguni tagħna l-qassisejn. Id-dragun tal-poter, hawnhekk mandajjin u mmexxijin, anke dawn draguni tagħna l-qassisejn. Ejjew nitolbu lil St. George biex verament jistampa lil qalbu f'qalbna.